Fil-bidu ta' 43 jum fil-ġuri fil-konfront ta' Jurgen Fenek, l-aħħar akkużat fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, l-imħallef Edwina Grima li qed tippresjedi ċanfret lill-avukat Jason Azzopardi għall-Parti Ċivili u qaltlu li missu jaf aħjar dwar kummenti relatati li jippubblika. Wara li d-difiża ġibdet l-attenzjoni tal-qorti li kienu qed isiru ħafna kummenti fuq il-midja soċjali li jistgħu jipperikolaw il-ġudizzju tal-ġurati, l-imħallef Grima qalet li d-dikjarazzjonijiet tiegħu huma perikolużi. Il-qorti qalet li m'għandha l-ebda problema r-rapportaġġ ta' x'qed jiġri fl-awla u ċittadin għandu jkun jaf x'qed jiġri, iżda dikjarazzjonijiet dwar il-ġudizzju li se jieħdu l-ġurati mhuwiex permess. Azzopardi ġie mwissi biex jieqaf u joqgħod attent x'ikkummenta. Iżda wara li d-difiża verbalizzat il-kummenti li ġew diskritti bħala disonesti, Jason Azzopardi wieġeb li ma jistax jobdi b'dak li ma jafx bih. Minn barra hekk filgħodu l-qorti wkoll issekwestrat it-tablets kollha tal-ġurati waqt li tqabbad l-espert Dr. Martin Bajjada biex jivverifika jekk kienx hemm xi wieħed mill-membri tal-ġurati li setax kellu aċċess għall-internet. Wara dan is-suktat ix-xhieda tal-Ispettur Kurt Zara mill-iskwadra tal-omiċidi, wieħed mill-investigaturi ewlenin fid-delitt. U sostna li waqt l-investigazzjonijiet staqsew ħafna drabi lil Vince Muscat u anke lill-aħwa George u Alfred De Giorgio x'kien il-mottiv wara l-qtil, iżda ħadd minnhom ma tkellem. F'April tal-2018 iżda Muscat beda jitkellem mal-assistent kummissarju Keith Arnaud. Spjega li fl-2025 meta xedu l-aħwa De Giorgio, George kien qal li għal-qtil ħabiss il-150,000 euro minant Melvin Tewma u qatt ma kien sema b'Jurgen Fenek. Fl-awla nqraw diversi messaġġi bejn Jurgen Fenek u Tiju Ħrej, inkluż fejn dan tal-aħħar qallu biex jirbaħ il-ħin, ġurnata qabel ġie arrestat. F'messaġġ partikolari Jurgen qal lil Tjuh lili Armini għax ma ħaqnix, imma hu ħsieb lill-uliedi. Waqt is-seduta d-difiża qajmet punt legali minħabba l-Ispettur Kurt Zara għalli kien staqsa lil Vince Muscat. Issa li ġara fl-2017 kieku ma kinux dawn il-flus, Daphne kienet tinqatel? U skontu it-tweġiba kienet li le, kieku ma kienitx tinqatel. Iżda d-difiża ġibdet l-attenzjoni l-ispettur kien xed fals. Iżda f'digriet l-imħallef ċaħdet l-akkuża u appellat lill-avukat Charles Mirċieqa biex jikkonsulta id-dokumenti kollha. Sa dan it-tant fil-kontroeżami Zara spjega li r-ritratt ma kienx kemm Melvin Tewma kien inkludih għax daħal f'rasu li Fenek rid jeħles minnu u li x'Kembri li kien ħabib tiegħu forsi wkoll rid jeħles minnu. Zara qal li Tewma kien ikkonfrontat kemm il-darba fuq Kembri, iżda qal li Fenek kien il-mandant. Fl-ewwel nqara messaġġ bejn Tewma u Fenek fejn il-middleman jgħid lill-akkużat biex ma jħallix lil ħadd ieħor joqtlu. Zara tenna li dan jirrifletti dak li daħal f'moħħu Tewma. Waqt li bdiet tistaqsi aktar mistoqsijiet id-difiża allegat li x-xut mhux ikun imparzjali. Hawn il-qorti qalet li ma tafx fejn id-difiża trid tmur bil-mistoqsijiet tagħha filwaqt li ċanfrita biex ma tippreżentax mistoqsijiet bħala stat ta' fatt. Il-kontroeżami tal-Ispettur Zara ikompli l-ħamis fid-9 ta' filgħodu.